niftakar li jiena twilit fit-triq Eldorado, il-ħamru, li kienu jsibuha bħala it-triq tar-Rex taċ-ċinema. It-triq kienet tagħti għal triq oħra magħrufa bħala Strada Brigella, li fiha kienu jilagħbu ħafna tfal, fil-fatt kienet triq storbjuża. Imma konna neħdu gost nilagħbu ħafna fiha. Il-ħamrun kien post kummerċjali u post ta' divertiment. Infatti aħna il-ħamrun konna tillajnu niżlin stradarjali nippruvaw insibu x'namlu u nippruvaw insibu tfajla. Ħafna mill-attività fil-ħamrun kienet issir fil-Lega, iċ-ċentru tal-Azzjoni Kattolika. U l-Lega konna nsibu skop għal divertiment, per eżempju, it-teatrin. Jiena bdejt il-karriera tiegħi fit-teatrin f'dan iċ-ċentru. L-ewwel ktieb fil-fatt kien antoloġija maqsuma bejn 4 poeti. Jien, Viktor Fenek, Filip Ċiberras u Raymond Mahoney. Daw konna 4 poeti dejjem flimkien li ddeċidejna minħabba nuqqas ta' finanzi li jista' jkun illi noħorġu antoloġija bejnietna u bekk nkunu nistgħu naffordjawha. U fil-fatt hekk ġara ħriġna antenni u kampajna. Il-moviment twaqqaf għaliex aħna derilna illi l-letteratura kienet staġnat. Il-letteratura Maltija kellha bżonn li taġġorna. U aħna derilna illi bis-saħħa tal-moviment il-letteratura se tagħmel qabża fil-kwalità u qabża illi ġiba ras bras ma' movimenti oħra Ewropej u kontemporani mill-Ewropa u mill-Amerika. Naħseb li il-moviment intlaħaq minħabba illi in-nies kienet tikkonkorri biħġara. Issa jekk minn dak iż-żmien law kienx hemm iktar skop illi l-moviment jibqa' jeżisti, ma nafx. Naturalment l-ewwel kien hemm il-moviment il-letterarju. U mbagħad moviment ieħor qawwi kien iċ-ċentru espressjoni popolari li kont waqqaft ma' Peter Saracino Glott. Dana kien teatru soċjo-reliġjuż bl-iskop li qarreb il-liturġija ma' drama. Illum il-ġurnata aktar minn qatt qabel naħseb illi it-tip ta' sovverżjoni għad baqa loka dejjem.
Ġifieri jekk tieqaf is-sovverżjoni, se tieqaf id-dinamika tal-letteratura u tal-arti. L-arti u l-letteratura għandhom dejjem ikunu sovversivi, għandhom dejjem ikunu kontrokurrent. L-ewwel dram kien il-poeta u n-nisa li kien sar għaċ-ċelebrazzjoni ta' festival ta' drammi klassiċi li konna għamilna fil-kulleġġ ta' St. Michael's, San Ġiljan. Jiena kont għamilt kummedja, il-poeta u n-nisa ta' Aristofani. Tana kien dram b'ħafna nisa. Għax jiena kont magħruf li l-nisa kont inħobbuh ħafna. Jiena kont dħalt ukoll għal proġetti importanti bħal pereżempju Hedda Gabler, illi kien dram ta' Ibsen li kien qiegħed jressaq lejn il-poplu lil-mara u kemm għandha importanza il-mara f'soċjetà li qed tinbidel. Ma nafx eżattament għaliex qlibt mill-poeżija għad-drammi, imma fil-fatt naħseb illi fid-drammi hemm il-poeżija u fil-poeżija hemm id-drammi u allura jorbtu ma' xulxin. Jiena dejjem rajthom ħaġa waħda u forsi għandi nsemmi wkoll illi għamilt ħafna xenografija fit-teatru li għadni kuntent biha sal-lum. Il-karriera tiegħi fil-letteratura għadha ma spiċċaċ, imma dik teatrali laqas nistgħu ngħidu li spiċċat għaliex hawnhekk fil-kunvent stess sa ftit ilu għamilt proġett fuq Santa Maria Maddalena dei Pazzi li ġibt 8 attriċi minn dawk li kienu fid-Drama Center, nisa, naturalment dejjem nisa. Min-naħa l-oħra hemm proġett ieħor, jew kien hemm proġett ieħor għaddej fi Spero, l-Aġenzija Spero, illi għamiltu mal-Omja. U dan kien proġett għal qalbi ħafna għaliex kien qiegħed iwassal messaġġ pożittiv ferm lil-nies li għandhom diżabilità. Jiena ma tantx intihom importanza għax naħseb illi hemm oħrajn illi kien ħaqhom jieħdu premijiet bħal tiegħi, imma derilhom li għandhom ituhom lili. Dan huwa wieħed mill-premijiet li estetikament inħoss li huwa importanti, dan wieħed milli joġobni. U fuq xkaffa jidher sabiħ.